It-tnejn fil-għaxija l-ex-chairman tal-Enemal tal-Perit Joel Lul Vincenti żvela li meta nbniet l-ewwel parti tal-Power Station ta' Dellimara li tinkludi żewġ turbini u 4 tankijiet tal-fuel din inbniet fuq art reklamata. Turbinu tankijiet li għadhom hemm sal-lum ikkonferma l-Perit Lul Vincenti. Dan ixejjen għal kollox il-kritika li jagħmel il-Gvern f'dawn l-aħħar jiem wara li l-Partit Laburista ħabbar il-pjan tiegħu għar-roħs fil-kontijiet tad-dawru l-ilma. Li ma pjan jinkludi l-bini ta' tankijiet fejn jinħażen il-gass bilan li jiġi użat għat-tħaddim tal-impjanti f'Dellimara. Il-Gvern ipprova jnissel il-biża li l-bini ta' tankijiet tal-gass fuq art reklamata se jkun ta' periklu. Min-naħa tiegħu l-ex-chairman tal-Enemalta tkellem dwar l-esperjenza tiegħu meta inbniet il-power station eżistenti ta' Dellimara. Iktar ma kibret il-power station, dejna nibnu anke fuq il-parti li reclaimed land. U infatti fuq il-parti li reclaimed land, imbnow ġiex turbines. Iġifieri ħana rux qed nifhem sew, intom fuq il-parti riklamata, art riklamata, ġiġa bnejtu intom? Ġiġa bnejna, imma mbagħad anke fuq reclaimed land bnejna 4 tankijiet kbar tal-fuel. Mistoqsi jekk għandux ikun hemm xi tip ta' biża' brabta mal-proġett li jrid imexxi l quddiem gvern ġdid, il-Perit Lul Vincenti wieġeb hekk. Iġifieri dak iż-żmien meta mortu biex tibnu, kien hemm xi biża' imma li jista' jkun li din l-art mhux b'saħħitha biżżejjed biex tiflahom. Ma kien hemm biża' ta' xejn. Iġifieri fil-verità mill-lat tekniku inti, ġifieri qed nistaqsi, m'għandux ikun hemm dit tip ta' biża'? M'għandux ikun hemm. F'reazzjoni il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li dak li qed jgħid l-ex-chairman tal-Enemalta għandu validità tripla. Dak li qed jgħid il-Perit Lul Vincenti għandu validità tripla. Għandu l-ewwel validità għax huwa perit espert f'dan il-qasam. L-ewwel waħda. It-tieni waħda għax kien chairman tal-Enemalta u t-tielet waħda għax kien chairman tal-Enemalta appuntat mill-Gvern ta' Dr. Fenek Adami. Jiġifieri dan hija l-validità tripla ta' dak li qed jgħid il-Perit Lul Vincenti.